nagħlqu bis-somma finali li hija ta' 5,843,300 tibqa' tiela. Grazzi Malta, grazzi Għawdex. Din kienet is-somma finali li nġabret waqt l-edizzjoni ta' din is-sena tal-Maratona tal-Istrina li nżammet tard il-ħadd fil-għaxija. Għal sena oħra din il-maratona nżammet fil-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop u nfetħet mill-President ta' Malta George Vella li kien akkumpanjat mis-sinjura tiegħu b'mod virtwali kif ukoll mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek u s-Sinjura Anne-Marie Grek kif ukoll fost l-oħrajn l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Xikluna. Illum hija l-ġurnata fejn il-poplu Malti u Għawċi kollu jaħseb f'ħutna Maltin u Għawċin illi forsi m'għandhomx l-istess fortuna illi qegħdin b'saħħithom. F'diskors li għamel fl-eluq tal-maratona, il-President George Vella stqar li kien jinsab emozjonat u ferħan għax minkejja ċirkostanzi ferm differenti li nsabu fihom bħalissa irnexxiela tinġabar is-somma tant sabiħa. U ringrazzja wkoll li kull min għen b'xi mod jew ieħor sabiex ġiet organizzata din il-maratona fil-waqt li ringrazzja wkoll il-kull min ta' id-donazzjoni tiegħu matul 12 sija u kif ukoll il-dawk li jgħinu tul is-sena kollha. Jiena nixtieq li kienu ċirkostanzi differenti u qiegħed magħkom hemmhekk nifirħu flimkien kif għamilna drabi oħra għal dis-somma fenomenali illi nġabret illum. Skużawni. Meta wieħed iqis iċ-ċirkostanzi li tlaqna minnhom, ċirkostanzi li kien hemm immedjatament qabel bdiet l-istrina, din hija somma ma nadirix rekord imma somma li żgur ma konniex dejn nistennew. Matul din il-maratona l-Partit Nazzjonalista jippreżenta wkoll id-donazzjoni tiegħu. Din kienet is-26 edizzjoni tal-Istrina, edizzjoni li ġiet deskritta b'mod simpatiku bħala dik tal-Lucky Birthday.